F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha ntqal il-Partit Nazzjonalista se jagħmel kampanja pożittiva spikkat in-negattività. Kien it-tnejn filgħodu li l-Partit Nazzjonalista nida l-kampanja elettorali tiegħu bit-tema Malta aħjar. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil akkuża lill-Gvern li mhux qed iwettaq il-wiedi elettorali tiegħu. Dan meta f'inqas minn sena rnexxielu jraħħas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Mistoqsi dwar dan Simon Busuttil qal li anke l-Partit Nazzjonalista kien se jraħħashom. Il-programm elettorali tagħna konna daħħalna impenn ċar li nraħsu il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. L-impenn qiegħed fil-programm elettorali tagħna, però il-poplu għażel kif għandu kull dritt li għażel il-Gvern Laburista. Meta mistoqsi dwar aktar minn €1,000,000 li ħadet f'kuntratti kumpanija li kien involut fiha hu, Simon Busuttil qal li m'għandux jaħbi. Dan anke jekk sal-lum ma laqax l-isfida li jiddikjara x'kuntratti ħadet din il-kumpanija u oħrajn li kien involut fihom. Dwar il-kuntratti li jiena kont involut f'kumpanija ta' avukati qabel ma tlaqt il-professjoni tiegħi, dan huwa eżempju ċar ta' kif il-Partit Laburista min jikkritikah, min ma jaqbilx miegħu jiftaħ kanuni tat-tajn kontrih. Jien mhux talli m'għandix naħbi, mhux talli ippubblikajt kollox. Simon Busuttil iddefenda wkoll l-astensjoni li ħal Partit Nazzjonalista dwar il-liġi tal-Unjoni Ċivili u meta affaċċjat bi kritika qawwija waħħal fil-Gvern. Għadna lill-Gvern ejja naqblu aħna favur Unjonijiet Ċivili. Il-Gvern ma ridx għaliex minflok prefera l-għaqda, il-Gvern prefera il-firda. Intant tul il-konferenza tal-aħbarijiet ma ttieħdux il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti kollha li xtaqu jistaqsu. B'reazzjoni għal din il-konferenza l-Partit Laburista qal li Simon Busuttil mhux jifhem li l-familji Maltin u Għawċin qed iħossu li Malta mixja fid-direzzjoni tajba. Il-Partit Laburista qal li l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista hija dominata mill-paniku u qed tkun reazzjonarja. Fakkar kif matul dawn l-aħħar 14-il xahar twettaq dak li kien imwjat. Dan huwa poplu li kkonferma li wara 25 sena ta' Gvern Nazzjonalista Malta hija verament aħjar. Temmet tajt l-istqarrija tal-Partit Laburista.